Il-5+5 is-summit li ġib flimkien 5 pajjiżi mill-Ewropa u 5 pajjiżi oħra mill-Afrika ta' fuq. Bejniethom il-Baħar Mediterran fejn pajjiżna kien diskritt bħala l-pont li jaqqat lil dawn il-kontinenti. Dan il-forum ta' dialogu inħoloq f'Ruma fl-1990 u kien maħsub biex ilaqqa flimkien pajjiżi minn dan ir-reġjun u li ħadnu l-politika tal-punent. Apparti l-aspett ta' sitwazzjoni ekonomika fl-Ewropa, l-aktar suġġett li qed jiddomina is-summit huwa r-rebbija qarbija u x'għandu jiġi warajha. Fil-fatt, is-summit f'Malta kellu jsir f'Ġunju iżda ġie postpost minħabba dak kollu li kien għadu kemm seħħ. Għal uħud mill-mexxejja ġodda tal-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq, dan is-summit qed iservi bħala waħda mill-ewwel opportunitajiet ta' diskussjoni multilaterali minn meta pajjiżhom għadda minn rivoluzzjoni. Fil-ftuħ tas-summit iddomina d-diskors ta' Monkef Marzuki, il-President tat-Tunizija, il-pajjiż li minnu żviluppa kollox. Qal l-Ewropa m'għandix tibża mit-tibdil fl-Afrika u prova jserraħ moħħ il-politiċi Ewropej li l-popli Arab mhumiex ser jaqgħu għan-nassa tal-politiċi Iżlamiċi estremisti. Qal li r-rivoluzzjonijiet ser jipproduċu demokraziji u d-demokraziji ma jġildux mal-ġirien tagħhom li jħadnu l-istess ideali. Semma li għalkemm il-pajjiżi tan-naħa t'isfel tal-Mediterran qed jaħdmu biex jikkontrollaw l-immigrazzjoni, din mhijiex ħaġa faċli. Minħa tiegħu il-Prim Ministru Taljan Mario Monti tkellem dwar dan is-summit bħala opportunità konkreta kif l-Ewropa u l-Afrika ta' fuq ikomplu jibnu flimkien. Qal li Malta huwa l-post ideali biex dan iseħħ. Minħa tiegħu il-Prim Ministru Laurence Gunzi laqa lill-mexxejja politiċi u qal li l-baħar ta' bejn iż-żewġ naħat għandu jkun sors ta' għaqda u mhux ta' firda. Il-Prim Ministru sostna wkoll li l-Ewropa m'għandix tibża mis-suċċessi ispirati mill-Iżlam. Wara l-ftuħ f'Kastilja, l-attività komplet b'working lunch u ritratt uffiċjali fil-Baraka ta' fuq. L-ewwel sessjoni tax-xogħol saret fil-Palazz Verdala wara nofsinhar, waqt li l-ġimgħa filgħaxija il-President tar-Repubblika George Abela ser jilqa' lill-mexxejja għall-ikla statali. Is-summit jintemm is-sibt wara t-tieni working session li ser issir filgħodu. Matul is-sigħat li ser iqattaw f'pajjiżna, Monti, Hollande u Rajoy huma mistennija wkoll li jkollhom laqgħa trilaterali bejniethom li fiha ser tkun diskussa il-kriżi taż-żona euro.